Jekk il-gvern finalment imur għal dik il-vija li joħroġ il-pakkett, finalment dak huwa dak li qed joffri l-gvern. U dak mhux agreement. Dak finalment ikun qed jgħidilna l-gvern. Ħaresina ħan iddeċidijina danu take it or leave it. Li ovvjament hija xi ħaġa li naħseb li mhix aċċettabbli. Ex qal il-President tal-MUT Marco Bonnici waqt il-programm Net Live hekk kif għadu ma ntlaħaq l-ebda qbil fil-konfront tal-pakkett finanzjarju għall-edukaturi. Marco Bonnici qal li huwa naċċettabbli li l-gvern ta' Roberta Bela jippubblika l-ftehim tal-għalliema għaliex mal-mument li jagħmel dan il-gvern ikun qed jieħu attitudni ta' take it or leave it. Apparti minn hekk Marco Bonnici qal li n-negozjati staġnaw meta l-Ministru Clifton Grima għadda comprehensive document lil union bi proposti problematiċi jekk kif kien se jaffettwa l-gradi tekniċi kollha tal-edukaturi kif ukoll kienu proposti li ma tsemmewx qabel. Huma maġġuri għax huma regress fuq kull grad li aħna nirrappreżentaw. Ġifieri dana ma kienx dokument li jaffettwa grad wieħed, dana kien dokument komprensiv li jaffettwa l-gradi kollha nirrappreżentaw. U kien hemm sitwazzjonijiet hemm f'dak id-dokument fejn fost oħrajn pereżempju kellna gradi li llum huma qed par flimkien u b'dak id-dokument ma baqgħux qed par. Kenna pereżempju talba li biex ikollok żieda lil għalliema partikolari irid ikollok marbut magħha żieda fil-loading jew inkella kors li huwa parzjalment livell 7. Waqt il-programm Marco Bonnici fakkar li l-ftehim ilu l-iskada minn Diċembru tal-2022 u sal-lum għadu ma ntlaħaq l-ebda qbil bil-President tal-MUT jisħaq li l-għalliema jixtiequ paga li verament se tirrikonoxxi il-ħidma tagħhom. Marco Bonnici qal li taw diversi opportunitajiet li l-gvern sabiex ikomplu bin-negozjati minflok jieħdu passi ulterjuri iżda l-MUT ma kellix għażla oħra qal li tħabbar ultimatum li se jiskadi nhar il-ġimgħa li ġej. Mistoqsi fuq iż-żidiet li semma l-gvern il-President tal-MUT sostna li ż-żieda li hemm hija ferm inqas minn dik li ħabbar il-gvern ta' Roberta Bela. Iż-żieda li hemm hemmhekk. La hija żieda ta' 10,000. Ma jeżisti l-ebda 36,000. Jiġifieri iż-żidiet huma ħafna inqas minn dak. U tajnihom bil-fatti ġifieri aħna ħriġna n-numri u għadhom s'issa fuq il-website tagħna, jiġifieri u l-membri ovvjament informajnihom. Mela m'hemm ebda 10,000 dik nistgħu. Le, m'hemm l-ebda 10,000 u m'hemm l-ebda 36,000 la fit-23 li ovvjament tiġi arretrati f'dak il-każ u laqqas 24 li hija s-sena li qegħdin fiha. Intant l-MUT tittama qed tilħaq qbil fuq il-pakkett finanzjarju tal-għalliema fi żmien stipulat mill-ultimatum iżda jekk il-gvern ta' Roberta Bela se jkompli jsabbat saqajh, il-union mhux se jkollha għażla oħra għar li tħabbar azzjonijiet industrijali fl-iskejjel tal-istat kif ukoll fl-iskejjel tal-Knisja.